Eċċellenza, reġa' wasal iż-żmien biex inti twassal il-messaġġ tiegħek lin-tfal. Aħna din nistennewk għax inti twassal il-messaġġ bħalma Ġesu kien ikellem lit-tfal. Illum fuq xi xed tkellimna. Iva, Ġesu kien iħobb ħafna jitkellem ma' tfal, għax it-tfal huma sinċiri, it-tfal jafu jgħidu dak li jħossu ġewwa qalbhom. U allura llum jiena għedt li nitkellmu fuq parabola, jiġifieri storja li fiha talima ta' Ġesu li kien qal lil dawk ta' madwaru. Jiġifieri ta' meta kien hemm wieħed raġel u bena id-dar tiegħu fuq il-blat. Tiftakru din? Iva, dik id-dar li ġiet mibnija fuq il-blat għamlet ix-xita u riħ qawwi u ma ġrala xejn għax kienet mibnija soda u ġvera. Sewwa qed tgħid għaliex Ġesu qalilna li dak ir-raġel kien bena id-dar tiegħu fuq xi ħaġa soda, jiġifieri fuq il-blata. Imma Ġesu x'ridna nifhmu? Kif se nifhmu din l-istorja li qalilna Ġesu? Ħanna rek hemm xi ħadd li jaf. Niftakar li meta l-katekista spjegatilna din il-parabola, tfitt id-dawl u ħalliet il-kamra fidla u xelet xemma ħdejn il-bibja u qaltilna, tfal, ħarsu lejn dan il-ktib speċjali. Ħajjitkom titkun mibnija fuq il-klim ta' Ġesu permezz tal-kelma tiegħu. Iva, sewwa qaltilkom il-katekista u jien qed nieħu gost li jintkom mhux biss tmorru il-katekiżmu imma wkoll il-katekiżmu tiftakruh. Veru ħadd gost b'dak li għatli. Eċċellenza, aħna wkoll immorru nieħdu gost id-dottrina. Tajjeb tagħmlu tfal li jintkom tmorru fil-katekiżmu għaliex hemmhekk nisimgħu mhux biss x'għamel Ġesu, imma nisimgħu wkoll il-kelma tiegħu. U darba kien hemm Ġesu u qalilna biex nagħmlu l-kelma tiegħu u għalhekk kull min jisma' l-kelma tiegħi u jagħmel dak li ngħid jien ikun Għal dak li bena daru fuq il-blat. proset, dak li qal Ġesu. Jien niftakar meta l-katekista kienet spjegatilna din il-parabola, fuq il-PowerPoint kienet turitna dar li qed tinġar fil-wied. U dan spiss naraw fuq l-aħbarijiet, speċjalment fejn jkun hemm il-maltemp. Tfal, u dan jista' jiġrilna, anki lilna wkoll. Tafu meta jiġrilna hekk? Jista' jiġrinnek meta minflok nagħmlu dak li Ġesu jrid minna, nagħmlu dak li tgħidilna rasna. Il-mamma li spiss tħobb tgħid li nħobb nagħmel ta' rasi. U meta tgħidlek hekk il-mama? Meta minflok noqgħod nistudja noqgħod nilgħab bil-PlayStation, meta ngħid xi gidba, meta nitkellem żejjed jew nkella meta mpatti għal xi ħadd. Għajdu li tfal, meta tkunu qed tagħmlu hekk, taħsbu li qed nibnu soċjetà aħjar? L-allima dejjem tgħidilna biex nibnu soċjetà aħjar. Għall-ewwel meta għaltilna din jien ma stajtx nifhem xi tgħid biha, però għaltilna li aħna dejjem inkunu f'soċjetà kemm hekk qegħdin id-dar, l-iskola jew il-ground. Għaltilna li aħna dejjem nippruvaw biex nagħmlu ambjent aħjar. Proset kemm għandhom teacher li taf tallimkom. U meta intkom tkunu qegħdin fil-klassi, din it-teacher żgur li tħobbkom ħafna. Da kif taf? It-teacher dejjem tgħidilna kemm tħobbna u meta tkun qed titkellem u nagħmlu l-lesson dejjem noqogħdu attenti għal dak li tgħidilna. Tfal tafu li llum hawn ħafna affarijiet li jistgħu jfixkluna. U darba Ġesu tkellem fuq il-ħmira tajba u l-ħmira ħażina. Tafu tgħiduli xi tfisser dan? Il-ħmira tal-Fariżej. Ġesu qalilna biex aħna noqogħdu attenti u ma jkollniex minn din il-ħmira. Tafu tispjegawli iktar dwar dan? Il-Fariżej kienu nies li jgħidu xi ħaġa jagħmlu l-kontra. Kienu jaħsbu li huma tajbin u perfetti. Ġesu kien jgħidilhom li kienu oqbran bajda. Tfal ngħidilkom biex intkom qatt ma tkunu bħal dawn li semma Ġesu, għax inkella ma nkunux qed nibnu ambjent aħjar. Eċċellenza, din darba ser tgħidilna xi ħaġa dwar iż-żmien tar-Randan, x'taħseb li għandna nagħmlu differenti u kemm se ndumu nisimgħu dwar li m'għandniex niklu ħelu. Tfal, li aħna tul ir-Randan ma tantx neħdu ħelu huwa importanti għaliex meta mbagħad ikollna xi ħaġa forsi tiġina f'moħħna li mhix tajba, aħna nkunu nistgħu ngħidu le bħalma ngħidu meta ma neħdux il-ħelu. U allura tajjeb li tul dan ir-Randan aħna nagħmlu xi emmejjel ngħidulhom li huma tajba. Pereżempju, naqraw xi parti mill-iskrittura mqazza mill-Vanġeli ta' Ġesu, pereżempju nagħmlu qrara tajba, pereżempju aħna nitqarblu sikwit, kif ukoll xi kultant f'dan iż-żmien ikun hemm ħafna purċissjonijiet li aħna mmorru wkoll għal dawn il-purċissjonijiet.
kemm inħobbhom il-purċissjonijiet, speċjalment dik tad-doluri, kemm ikun hemm nies hux. Inħobb ukoll mmur nara l-vari tal-ġimgħa l-kbira. Tfal issa morru gawduhom għaliex dawn kollha huma affarijiet tajbin. Jien abbati u nieħu pjaċir ħafna meta nieħu sem fil-ġimgħa mqazza kemm bata għalina hux Ġesu. Iva Ġesu bata għalina u għadu jbati. Għaliex Ġesu jixtieq li kull wieħed u waħda minna ikollna l-paċi ġewwa qalbna. Eċċellenza, nafu li sar ħafna ħin, imma nixtiequ li tgħidilna xi ħaġa dwar Papa Franġisku. Iva għaliex lil Papa Franġisku kont se nħalliha l-aħħar. X'jolqotkom tfal mill-Papa Franġisku? Il-Papa qed jgħidilna ħafna biex nkunu qrib il-foqra u ngħinuhom. Iva tfal għaliex il-Papa Franġisku jerġa' jirrispondina fuq dak li qalilna Ġesu. U ftakru f'dan iż-żmien tar-Randam mod speċjali kemm hemm tfal inqas ix-xurtjati minnkom. La jistgħu jmorru skola, la għandhom biżżejjed ċiklu. Kemm hu sabiħ li fir-Randan aħna wkoll imbagħtu xi ftit biex inferħu lilhom. U bekk inkunu qed nibnu soċjetà aħjar. U knisja aħjar. U nkunu qed nibdlu fuq il-blat, mhux fuq ir-ramel. Nixtieq nirringrazzjakom tfal għax veru kontu attenti. Jiena naħseb li dak li xtaqt infissrilkom, fissirtulkom kollha. Eċċellenza, nitolbuk biex tagħtina l-barka tiegħek. Iberikkom Ġesu li kien tant iħobb l-tfal fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.